Kif wasal l dik dan ix-xogħol? Mertu kollu ta' Dun Ġuana Zoppardi. Jina kont fil-87, 87 kont ħabbart il-sejba tal-regoli per la lingua maltese tal-Biblioteka Valliċerjana, un-bat għamilt 4 snin naħdem fuq u publikajtu fl-1992 u kien avvicinani Dun Ġuana Zoppardi kien għalli isma' jien għandi nil-bicċa xogħol insomma fidejja għalli naħseb li inti persuna u rejt li tista' taħdem fuq u taħdmu, u li kelma profsu taħdmu. U ġi b'dan il-manuskritt ta' dan id-dizzjonarju li jibda mill-paġna 68, ġifi minn 1 sa 67 b'xi mod mhux qiegħed hemm u li hu eżatt maqsum fin-nofs. U rrakkuntali kif ġi fidej, għalli da kien fidej, xi darba kien fidej kappillan ta' Zejtun, kif wasal għandu ma nafx, eccetera, u l-istess, insomma, bat spiċċa Dun Ġuani perswadih li dajtih l-arkivi tal-katedral tal-Imdina, kien hemm xi żmien naturalment ħadd ma studjah, u jina kontadni eċċitat fil-vena ta' dizzjonari dak iż-żmien bir-regoli wara 4 snin xogħol fuq ir-regoli, mela le, insomma, nimtu mbagħad 4 snin wara pubblikajnieh ukoll. Tfissrilna ftit mill-istudji tiegħek x'data tkun tixraq lil dan id-dizzjonarju. Iva, jien naħseb apparti il-fatt li tinduna mill-użu mill-kliem pereżempju min-naħa Taljana huwa hemm iktar kliem Toskan, Taljan ta' Toskana milli pereżempju għandu r-regoli. Mela hemmhekk diġà tmur lejn is-seklu 18 aktar mill-seklu 17. Però mbagħad waħda mir-regoli li wieħed irid jagħmel f'dawn l-affarijiet huwa li jeżamina l-karta. U meta inti tara l-bookmark aw il-watermark ta' dil karta, issib li din hija karta li kienet prodotta madwar l-1750, 1740, 1750 u għandna wkoll eżempji tagħha. Hija karta Franċiża. U naraw ukoll li intużat bħala eżempju, ovvjament intużat bosta postijiet oħrajn, Marsilja, f'xi manuskritti ta' Marsilja u anki f'manuskritti it-Tunizija. Fl-1770 more or less. Mela bejn l-1740 u l-1770 hija more or less datazzjoni, ngħid aktar lejn nofs is-seklu 18, ġieri ftit jew wisq fi żmien De Soldanis, xek, infatti, u anki meta ngħidu Marsilja, Tunizija, Franza, mela dina magħmula fid-Dauphiné, il-karta hija Franċiża. Tintuża it-Tunizija, tintuża Marsilja, li tintuża Malta, li fejn għandek ħafna kavallieri Franċiżi. U f'dal-qasam tal-Mediterran hija ħaġa loġika, tagħmel sens, imma żgur ngħidu għal nofs is-seklu 18. Jiena personalment naħseb bħal kulħadd jinteressana wkoll kieku jista' nkunu nafu min huwa l-awtur jew addirittura l-awturi. Ekku. Nistgħu taħseb li għaxi darba naslu għal min seta' kien dan l-awtur, hemm xi ħiel. Hemm isem Ludovicos Mendoza fuqu, jew Mendoza, li ma nafx minnu u Ludovicus Mendazza li mbagħad huwa maqtuħ u wara hemm lingwa Maltese. Inti għandek dawn il-littri D, V, B. X'jista' jkun? Mbagħad għandek P, N, P, B, ma D, V, V. Ma nafx. Forsi xi darba wieħed ikun jista' jiltaqa' ma' xi personaġġi li għandhom dawn l-inizjali ta' dal-perjodu.
fl-istorja, forsi xi ħadd iżommhom f'moħħhom u meta tkun qed tfittex ħaġa oħra għax ir-realtà tal-riċerka qiegħda hemmhekk, tajt tara da jikkoinċidi ma' u forsi kien interessaħ il-lingwa, eċċetera. Ġifieri, da ma nafux. Naturalment kieku kellna l-ewwel nofs, jista' jkun kien ikollna informazzjoni. L-ewwel nofs ikollok it-title page. Min jaf jgħidlek forsi miktub min. Imma min jaf fejn qiegħed. Fid-daħla tiegħek tal-ktieb li pubblikajt, inti semmejt li mill-mod kif jikteb dan l-awtur, li għadna ma nafux minnu, ġifiri bluzu tal-pronomi noi, u jisemmi wkoll nostra iżola, b'referenza għal Malta. Isu inti ħatta li għandna konferma li l-awtur kien Malti. Imma taħseb li dan huwa biżejjed biex naċċertaw irwieħna isu ma setax kien ngħidu aħna Taljan li tant kien ilu jgħix Malta li beda jħossu daqs kieku kien Malti u issa qisu jrid jaqsam din l-informazzjoni din il-lingwa ma dawk bħalu Taljani li ilhom jgħixu Malta. Iva, hija ipotesi plawsibbli. Naturalment il-fatt li qed jgħid il-gżira tagħna, l-insin tagħna, eċċetera, jiena ħatta li mmorru les dan huwa Malti. Malti Colt, ovvjament li jaf, però li qed tajt int persuna li forsi jilgħu 30 sena kavallier forsi ta' nisel Taljan li qiegħed Malta, tista' tkun ukoll għaliex Malta hija d-dar tiegħu u allura qisha hekk. Hekk meta jgħid jekk jgħid nostra lingwa, eċċetera, hemmhekk forsi tkun daqsxejn ċaħat Italjan, mhux għax ċaħat jiġifieri iħoss il-Malti iktar tiegħu bħala mit-Taljan ma naħsibx. Hekk hemm referenza għall-lingwa, diffiċli li l-sini ta' tekommok ma tqisux bħala mija lingwa, imma xejn ma jeskludi dak li qed tgħidli. Taħseb li seta' kien aktar minn awtur wieħed li laqqaw ix-xogħlijiet bejniethom mbagħad ġi prodott l-aħħar mill-aħħar minn persuna waħda forsi? Sinċerament il-qofol tal-vokabolarju ma naħsibx li kien awtur wieħed li qatt jordna l-affarijiet li kellu ċerta loġika u ċertu propju għaliex il-mod kif inhu ordnat ma jidhirx li huma affarijiet isu hekk ta' min żid xi ħaġa għalkemm hu ħalla l-ispazju biex iżid bejn it-tra oħra kien ħalli l-vojt. Li hemm żgur però li hemm xi rigi ta' kliem miktubin bil-ortografija differenti. Ta' persuni oħrajn wara probabbli li żiedu xi affarijiet. U addirittura blinka differenti. U blinka differenti, eċċetera. Ġifieri dak iva. Imma naħseb li l-laħma ta' dan ir-romanz miktuba minit waħda. Again, jiena kif ġajet m'għandi l-ebda pretenzjoni li mine is the final word. Ir-riċerka nqisha dejjem xi ħaġa in progress. Dejjem tista' ssib xi ħaġa ġdida li jew tikkonferma teorija jew li tiċċallenġja. Mala le, huma affarijiet li jistgħu jsiru. Inħarsu ftit issa lejn dak li konta dekkem temmejt ftit ta' żmien qabel, ġifieri qed nirreferi għal-regoli per la lingwa Maltese. Inti donnok tesprimi wkoll li hemm relazzjoni bejn ir-regoli u l-vokabolarju. U kif taħseb li il-wieħed għandu x'jaqsam mal-ieħor? Meta inti teżamina pereżempju ħafna mill-kliem, ovvjament mill-gea u minn meta jibda, issib li qegħdin fiż-żewġ dizzjonarji ħafna minnhom, mhux kollha. Xi kultant jinbidel l-ordni però. Għaliex naturalment liħor kien qed jikteb juża l-kliem littri għarbin. Hawnhekk għandek littri romanzi. Jista' jkun kwestjoni wkoll ta' pronunzja, ta' dialett, jew kif kien iħossa u kien jisma' l-informants tiegħu. Le? Għaliex pereżempju ċerti affarijiet li iġiblek bil-ge jew bil-e, ir-regoli għaw iġibhom bil-ke. Ma jġiblek mhux qawl bil-kawlt, pereżempju. Jiġifieri allura qegħdilek taħt il-ke u mhux taħt il-kju. Le? Imma
il-prova naħseb determinanti hija li hawnhekk qed jammettilek waqt li qed jikteb l-awtur li għandu testi differenti qudiemu. U qed jgħidlek li hu qed jieħu minn dak li għandi taħt għajnejja jgħidlek, imma daħal li test ieħor jgħidlek lista oħra u allura di qed inżida ma' hekk. Qed jgħidlek hu. Mela da żgur qed jikopja minn test ieħor. U jiena nemmen minn ċertu ordni li kif edna tal-kliem li kważi huwa identiku. Ħlief meta għandna dal-każijiet li semmejtlek qabel, allura jibdel l-ordni li kellhom u taħt u dimajnejhom test ugwali. Ma neskludix mela li dan il-persuna li kiteb il-mezz vokabolarju kellu wkoll qudiemu it-teżan oriġinali pereżempju. Li seta kellu min kiteb ir-regole wkoll. U li mbagħad adatta skont l-alfabet tiegħu. Nixtieq nistaqsik dwar it-tip ta' lessiku li niltaqgħu miegħu fil-mezz vokabolarju, imma anke relevanza lingwistika u soċjali. U nixtieq ukoll li forsi nitkellmu ftit fuq ir-relevanza tiegħu fid-dinja tal-lum. Jiġifieri huwa utli għalina fid-dinja tal-lum, imma nibdew ftit forsi mit-tip ta' lessiku. It-tip ta' lessiku kifetlek meta jekk iridu nqablu ma' regole per la lingua maltese ta' 100 sena, 120 sena wara, speċjalment tieħdu l-ispija li tini din l-idea hija aktar ġejja min-naħa Taljana milli mill-lingwa bil-Malti, jurik li it-Taljan użat hawnhekk huwa ħafna iktar standardizzat mit-Taljan użat fil-regole. It-Taljan ta' hawnhekk huwa ħafna iktar Toskan. Ġifieri it-Taljan standard li ma kienx għadu Taljan għax l-Italja qas kienet għadha teżisti, u kien joqosha 100 sena oħra. Imma inti missessib dawk is-Siċiljanizmi taljanizzati li ssib fil-regoli per la lingua maltese. U dak it-tik xhieda tal-storika tal-istorja tal-lingwa f'Malta li naturalment fis-seklu 17 l-isqalli kien għadu aktar ħaj jew inqas mejjed ngħidu hekk għaliex l-isqalli baqa' l-sin tal-amministrazzjoni f'Malta sal-1530. Mela ir-regoli per la lingua maltese miktub 100 sena wara. U għatanna ħafna kliem sqalli li għadu fl-ilsim Malti li però jiġi taljanizzat. Semmejta ma' studenti oħrajn peġina il-kelma ammuttari bl-isqalli li bil-Malti tiġi imbuttari. U anke bit-Taljan tiġi imbuttare imbotata. Imbuttata. Ma teżistix it-Taljan imbutata. Hija ammuttari bl-isqalli li tiġi taljanizzata. Hawnhekk m'għandikx minn da ħafna minnhom. Għandek mal-ewwel it-Toskan. Mela it-tip ta' lessiku hawnhekk huwa aktar standardizzat, għallak li għandu xaqsam mal-Malti, naturalment għandek l-alfabet li huwa aktar standardizzat. L-alfabet użat fil-nofs vokabolarju huwa ħafna iktar rib l-alfabet Malti standard tal-lum. Għaliex dana elimina l-kollox litri il-karattri għarbin u għamilhom u anki innota kemm huwa aktar strutturat biħsieb fis-sent li huwa jitlaq dejjem l-importanza tal-vokalijiet u meta kelma tibda bil-konsonanti. Mela se jaqassamolok ga u mhux taħt ġe taħt il-g se jagħmilhom lok il-kliem imma taħt ga, ge, gi, go, gu. Ġeneralment għal dak li għandu xaqsam ma xismu mal-konsonanti, għana meta għandu xaqsam mal-vokalijiet, mbagħad. I vokale għamillek, m'għandux i, a, i, u. Ġifieri, hemm ċertu skema, hemm ċertu huwa soġġettiv kif jagħmel dan, imma huwa magħmul b'ċertu kriterju u żbalji għandu ftit, m'għandux ħafna. Meta qed ngħidu żbalji. Żbalji ġifieri pereżempju jekk imorru
paġna 61 għandu il-kelma li tajta n-numru 122 ħalte. All right? Jaqtaħħa ma nafx li ma raġuni u il-kelma ta' wara terġa' tiġi ħalte u jiġi għajdlek battere con l'arco e corda il-kotone li tballat il-qoton. Le? Ħalte. Għaliex hija maqtuha, ma nafx, imma għandek ftit minn dawn, ftit ħafna kliem maqtuħ. Ġifiri, jisu da kważi laqas waraf. Issa din hija l-aħħar verżjoni pulita, nadifa, kellu listi oħrajn li qatt jarhom li forsi ħannoti dwarhom edhom f'ċertu ordni alfabetiku fuq karti oħrajn u hawn għandu l-edizzjoni nadifa mingħajr kważi l-ebda żballi ħarablu. Minn dizzjonarju, minn mezzo vokabularju, nistgħu nintraċċaw jekk l-awtur kitib xu indirizza dan id-dizzjonarju lil qata partikolari tas soċjetà jew ġifieri fi kliem ieħor indirizzah lil nies tal-alta soċjetà jew inkella taħseb li mill-ġabra ta' kliem ġabar ukoll kliem ieħor illi huwa fl-użu ta' kuljum minn popolin. Iva, hekk naħseb. Dejjem naturalment ħa minn dak li kellu mit-testi li kien hemm qabel. Qed jgħidlek hu li għandu testi qudiemu u iktar minn wieħed. Għax jgħidlek hu għandi ieħor. Però meta inti titkellem pereżempju fuq ħorroġ borrox. Espressjoni se interessanti kieku mmur nara kienx fir-regoli ma niftakarix. Mela di ma l-espressjoni ħorroġ borrox ma naħsib il-kavalleri żgur li ma kienux jużawha, nimmaġina. U kienu jużawha forsi tara dana ħaġ biss minn xi informants li kienu fil-palazzi tal-gvernatur jaħdmu minn soldati, eccetera. Jew hekk verament mar xi dur da fil-irħula jiltaqa' man-nies. Forsi min jistudja dialetti jista' jgħidlek issa di l-kelma tintuża biss jinnaf ħal safi u edaw. Mela allura inti tista' tgħid tara mela da jew kien hemm xi ħadd minn ħal safi li kien f'kuntatt mal-kavallieri u allura qal jew da mar hemm u semaħħa. Pereżempju, jiġifieri ara li kien jiddistingwiju jgħidlek jeħi taħt il-je. Jeħi. X'inhi jeħi? Si iva imma użatu dai kontadini. Mela u qed jispeċifika li din hija użata mill-bdiewa jeħi iva iġiba ukoll. Si. Mela għandu li jeħi li hija iva użata mill-bdiewa. Imma għandu wkoll l-iva. Ma jgħidx ta' mini, ma jġiba kelma li hija interessanti li l-ve iġiba qabel it-te, ma nafx għaliex, imma fl-arti, per eżempju, iġiblek it-tisef. All right? Itik, it-tisef, iva, un-bat itu, it-twi. All right? Għaliex? Ma nafx. Pero huwa stess jgħidlek li iġiblek anki l-espressjonijiet, l-esklamazzjonijiet. Ix. Il-kelma ix. Għalih taf x'inhi ix. Ġidax sema xi ħadd jgħid ix. U taf x'kienet bit-Taljan mhux itik kelma ekwivalenti, mhux itik sinonimu bit-Taljan. Jiddeskrivilek xi tfisserix. Ammirazzjoni di bellezza che si fa alle creature e quando si odorano i fiori. Mela skontu di lix semaħa jew meta kellu xi ħadd sabiħ qudiemu. Ix kemmu sabiħ kassola. Ma naħsibx għala hekk. Imma dak jew inkella
għax-xam. Qudiem fjura meta x-xomma. Mhux jiena qed nagħmilha kif u qed jgħid issa jiġri dara għal xi ħadd jgħid jiena naħseb għal daqal kemm tfuħ. Probabbli ħadha fil-pożittiv. uża lix, imma jien naħseb ikun għal kemm tfuħ wara, mhux biss, imma għalija Ma ġabbar anke l-espressjoni forsi ġabar tal-wiċċ l-espressjoni, eccetera. Jiġifieri tinduna li hu qed ifittex qed jieħu mill-ħajja ta' kuljum. Meta jgħidlek pereżempju, anki skużani l-kelma, imma rrid ngħidha, anki fil-koko, fil-ħara, joqgħod jagħmel id-distinzjonijiet da, se jgħidlek il-kullib, il-kullibit u l-liba u l-libit u bil-ke jagħmilha. Sterko tibuwe, koko tal-barri, mhux ta' tiġiġa, mhux tal-fenek, u mbagħad issibhom ukoll ta' ġifieri, kebbeb tagħmilhom f'gomitolo, ġifieri meta tagħmlu f'kobba tas-suf. Dawn huma meħudin affarijiet, all right? Il-kebx, ara kemm isabi, kebx teżisti bil-Malti, muntun. All right? Kemm int kibx ngħidu bil-Malti. Però mbagħad jgħidlek ukoll metaphoricalment anke l wieħed kurnut. Ġifi meta taqlibilek xi ħadd. Issa jista' jkun li qed jgħid ukoll immu jgħid wieħed kurnut mhux animale, kurnuto, mhux kull min għandu l-qrun. Ġi wieħed li insomma mhux fimtni xejn. Jgħidlu dawn qed tinnota li huma affarijiet li huma meħudin mill-ħajja ta' kuljum. U mhux sempliċement ġabbar il-kliem, imma qed jagħti stampa ċara ta' dak iż-żmien ġifieri. Inqisu da trade union, it-tranzizzjoni bejn ir-regoli per la lingwa Malteżi li kien xott, itik il-kliem. Ħafna drabi mingħajr kuntest, għax kien prattiku biss irid ikun jaf x'inhi bil-Malti biex l-Maltin jista' jordnalhom x'għandhom jagħmlu. U de soldanis li minflok jitik spjegazzjonijiet sħaħ u dwar id-drawwiet u dana imbit something in between. Per esempio, iddaħħal numru ta' proverbi taħt il-kelma kawl u jġiba kawlt, jiġifieri qawl, itik lista ta' proverbi. Naħseb hija l-ewwel lista serja ta' proverbi bil-Malti li għandna f'dawn il-listi. U infatti, u jtik il-kumment tara s-soġġettività, mela għal għandek kawlt proverbi, ma tgħidlek isma' bit-Taljan. U għara x-Taljan arkajku wkoll. Jiena hemmhekk kważi prova għalik, kemm huwa Taljan li jista' jkun Taljan, ġifieri dik favur it-teorija tiegħek. Jgħidlek non sarà diskaro għal-lettore ma tkunx xi ħaġa mhux pjaċevoli għal-lettur bil-L majuskola li la wasalna saw essendo qui ġunti fil-kelma kawlt. Inserjamo alcuni, imma mbagħad jgħidlek alcuni nostri proverbi Maltin per allettamento del benigno lettore u se jagħtihom għal pjaċir tal-lettur Benigno xed jaqrani, qed jgħid għalih kważi l-intik din-lista tal-proverbi qed intik gost. Ġifieri anki mhux biex nagħlmek, imma dilettevoli wkoll li inti titgħallem tisma' dawn il-proverbi Maltin. U li ssibhom miktubin fl-aħħar. U li ssibhom miktubin. Ġifieri dan qed iħalli rekord. Għall-ewwel darba probabbli. Interessanti ħafna. Issa sibhom f'de soldanis li ftit jew huma fl-istess żmien. Imma għalhekk minn kollox. Inti għoxbok ovvjament issejjaħ dan id-dizzjonarju mezzo vokabularju bil-Malti huwa nofs dizzjonarju kif fil-fattu. Issa ovvjament il-mistoqsija u x-xewqa iddur bla dubju fuq
l-ewwel parti ta' dan id-dizzjonarju taħseb li hemm xi tagħmel xi darba jista' tasal għal idejna din l-ewwel parti? Min jafu, il-ħajja fil-ħajja qatt ma tista' tgħid. Jista' jkun qiegħed anċa ħadd kifet l-ipotezi tiegħi jelda għala Salamun inqasam b'xi wirt. Għax billi qiegħed eżatt maqsum eżatt bil-preċiż f'paġna minnhom xi ġi xaħma da wirtu. Mela ma ftemux min se jieħdu u mela nieħu nofsin u samna l-bejbi fit-tnej li hija l-ikbar ħmerija li se titsaret mill-lat lingwistiku u mill-lat tal-istorja tal-insim Malti. Jista' jkun li minn għandu qasbis jaf li fejqiet hemm, jista' jkun l-intrema, jista' jkun li spiċċa xi skrataċ, karta inutli għal min ma jinteressa xi suġġett. U jista' jkun li qiegħed għand xi ħadd li jizommu mrekken għax hemm ukoll affarijiet li da u ma jindunax li għandu teżor għall-istorja tagħna. Però prof, jekk din it-teorija jew tradizzjoni li qed ngħidu li kien hemm xi wirt. Anke jekk ma kienx wirt, hemm nofs ieħor żgur. Nofs ieħor. Jew kien hemm. Il-fatt jekk inqasam ta' bilħaq inqasam, naħseb illi jekk kien hemm dan id-disgwit ngħidulu hekk jurik minnu nnifsu kemm huwa kemm kien xi ħaġa diġà prezzjuża. Għal min wirtu. Ekku. Għal min wirtu fl-1800 u il-mallum qegħdin fi 2023. Għana minn kemm idej għadda u forsi dak li wirtu kien jidirlu prezzjuż u allura l-erit in-nofs tiegħu. U t-tfal tiegħu kien jinteressom il-futbol. U ma jinteressomx il-da, jew illum jinteressa il-kompjuter. U jgħidlegu da karti armi. Kemm nisbarazzaw id-dar, le? Namlu għal-kollu. Ma jkunx forsi kold biżejjed biex japprezza. Ma jkunx fil-qasam tiegħu. Da bħalina jkolli radio. Ta' żmien innannu. Ngħid armiħ. U jkun wieħed li jiddelitta bl-antikitajiet u jkun jifhem fl-elettron. Li Madonna daka prezzjuż, daka ġibu lawħal u jisowwih u ġibu jaħdem bil-valvijiet ta' żmien il-Edison. Il-ħajja ekku. Taħseb li nistgħu nkunu nafu jew nobsru kemm seta' kellu kliem l-ewwel nofs? Jiena f'dana għandi 1909. U bdejna mill-littra G. Ġinna dik A, B, C, D, E. Issa għandek l-ewwel interessanti li tqabbel per eżempju mal-regole per la lingua maltese. Għaġġit nifmuħ issa tajlin tara. Kważi nistgħu kważi imma ħabtilhom is-setki, kun qabbel anki hawn. U naraw hekk kemm hemm milge għalaw. Jina se nħarbatulhom is-set jew nkun nista' nħarbat is-set jew le biex naraw id-dizzjonarju għaliex kieku jien ara nagħmel hekk u nagħmel hekk mingħajr ma nħarbat wisq għax naf li qiegħed hawn dan nerġa' edu hekk ara daqsxejn xengel u nara min dan huwa ma ninsawx dan biss huwa ukoll huwa Malti Taljan biss. Waqt li ir-regola għandu anki il-Taljan Malti. Huwa ġifieri għandek iktar fejn mela qed immorru aħna fuq il-G fil-regole nitilqu minn 1125 ser nagħmlu xejn matematika, minn 1125 sa 3110. 1900 xi ħaġa. U da taf kemm fih? Madonna Santa di qed inskopriha miegħek ara. Isni tifel 1909. 1909. Jiġifieri kważi għandna l-istess. Da kemm hu 1995 kemm hu? Ejja 1 minus 2. Dik tiġi? So 1900 u xi ħaġa. Qegħdin eżatt
T l-istess numru. Mela jien qed nissoponi li għandna xi 1000 kelma bejn la u l-F. Għandna xi 1000 kelma nieqsin. U allura iktar iqawwili l-idea li da u r-regoli kellhom quddiem għajnejhom l-istess test, l-istess source li kienu qed jikkupja minn fuqha. Taħseb illi hemm ċans illi infittxu ftit. Jien nibdew bil-ipotesi li din ix-xnija tal-werrijiet ta' teżisti. Fis-sajt fiha inti. Iva, ta' Iva. Iva, meta konna qegħdin niddiskutu fuq fil-klassi, x-xewqa li nsibuh hemm baqgħet, imma qalu li inti id-detective tal-Malti u l-għadek ma sibtux inti ma nafx. Le, ma ngħidlek il-verità ma għax ma nafx għad min imur. Għax naħseb il-kapillan taż-żejtun mejjet. Dun ġwar mit ukoll, Alla jaħfirlu. Dan twiret minn ejsen ilu. Biex kieku tkun taf il-familja li wirtitu, Iva. Ekku, fil-fatt din Dik tissib, dik il-familja oriġinali. Għamet mit-teżi ta' ċertu studenta, Pollakko, illi għamlet xi studju kol fuq, u semmi li min hija jkun interessanti kieku, per eżempju, jkun nafu minn kienu l-werrieta. Xekku. U nkunu nafu forsi minn wiret l-ewwel parti, jekk ikun possibbli. Ekku, imma damnu kieku waqgħu kiser ġiequ, le? Kieku jirnexxielu xi ħadd isib Jibda di. il-proċess. Iż-żejtun, jista' jkun xi ħadd miż-żejtun, pereżempju, għax kien fidej il-kappillan taż-żejtun. Min jaf? Ikun punt ta' tluq. Huwa punt ta' tluq, imma żejtun ma ninsewx li fl-antik kien belt importanti ta' Malta, kien kapitanerija taħt il-kavallieri, wieħed mit-tmien tibliet ta' Malta, anki fl-arma tal-Kunsill Lokali għandha ċerti emblemi, Birgu Bormla, Birgu Mdina, u ma ftit dawk li kellhom kapitanerija, ġifieri kienet belt kbira mdaqsa. Min seta kien ma nafx. Jibqa' Insomma, tibqa' bil-kurzità. Xogħolkom Xogħolkom iż-żgħażagħ, sa. Wara l-pubblikazzjoni tiegħek, Sowa. kien hemm xi żviluppi ġodda jew aktar persuni li komplew jirriċerkaw fuq il-mezzo vokabularju u fuq hawnhekk. Iva, naħseb li l-Università kien hemm żgur u kien hemm saru teżijiet fuq u naturalment meta jsir xogħol komparattiv dwar l-istudju tal-Ilsim Malti u l-istorja tal-Ilsim Malti, naħseb li huwa wieħed mit-testi importanti li jintuża u jrid jintuża biex inti tqabbel, per eżempju, jekk inti illum ikollok test anke ta' seklu 19, anke bit-Taljan, anke min qed jistudja l-isqalli ta' Malta, eccetera, biex jara isibx xi riferiment għal dak li jkun qed isib fit-testi sqallin ta' Malta, Taljani ta' Malta, ma li taħarbilhom kelma. Le? Per eżempju, jiena kont publikajt uħut partit mill-vjaġġi ta' Giovan Francesco Bonamico, sejn fis-seklu 17, bit-Taljan. Però isemmek il-kelma, come diciamo a noi, dakin mar l-Olanda, ura dir-rota d-dur, come la nostra senja jgħid, is-sinja, l-aħmar tas-sinja, uża l-kelma Maltija. Allora inti tajt, mela jiena llum naf li fis-1650 meta vjaġġa Bonamico, il-kelma sinja kienet ġa teżisti. Fid-dizzjonarji ma nsibuhiex, pereżempju. On the other hand, tista' sib kelma li ma tkunx taf biha. Pereżempju, Fiorini fit-testi tiegħu bit-Taljan ġol Italja jisib il-kelma ħanneka. U ma tisiblek hawn il-ħannieqa diġà reġistrata, allora tista' tiegħha data. Tajt f'dal perjodu almenu Kienet hemm. kienet hemm antekwem. Issa se kienet teżisti anke fl-1200. Imma m'għandniex bil-miktub dating tagħha. Tifhem? Illum għal min 1000 sena oħra jkun qed jistudja l-Malti tal-lum għandu l-videos. Forsi dal-video ta' bejnietna jkun għadu jeżisti, mhux hekk, u jismani ngħid xi kelma stramba.
Jgħid tara, m'1000 sen ilu kien hemm dal-ħmar kassola. Uża dil-kelma. Issa, ġifieri apparti l-kitba, għandek anki illum il-videos, il-recordings, il-viżif u smieħ. Sfortunatament tal-antik għandna biss il-kitba, għax il-smieħ u l-viżif qatt ma ġie rikordjat. Jaf kemm tkellmu bil-Malti. Imma m'għandniex ġismu tagħhom.